It-twemmin tagħna jibqa' wieħed ċar ħafna, dak ta' twemmin ta' opportunitajiet ġodda, twemmin ta' kif qed noħolqu ekonomija aktar sostenibbli u soċjetà aħjar. Dak it-twemmin qiegħed imnaqqax fil-manifest tagħna Malta flimkien u se nwettquh. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli u deputat Laburista Malcolm Paul Galea waqt konferenza tal-Partit Laburista organizzata fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Il-Ministru Dalli spjegat kif il-Partit Laburista huwa l-partit tal-investiment u x-xogħol għax joħloq investimenti u karrieri biex inwiżnu l-istudenti, l-ħaddiema u l-poplu. Qalet li Gvern Laburista se jkompli jaħdem biex ikompli jsaħħaħ il-pedament għall poplu kollu biex bekk jinħolqu aktar karrieri ta' kwalità permezz ta' investimenti li jiġu attirati lejn pajjiżna. Osservat li fit-12 xahar biss il-Malta Enterprise investit 75 miljun euro fi proġetti ġodda, kemm lokali kif ukoll investiment dirett barrani. Dan l-investiment se jissarraf f'elf karriera ġdida, karrieri ta' kwalità fosthom foqsma bħall-intelligenza artifiċjali, ix-xjenza, il-mediċina u bosta aktar. Fit-12 xahar biss, il-Malta Enterprise approvat 75 miljun euro fi proġetti ġodda. U għawek qegħdin nitkellmu dwar proġetti lokali ta' investiment u anki proġetti ta' investiment dirett barrani. Dawn il-proġetti li qegħdin insemmu ser waslu għal ħolqien ta' 1000 karriera ġdida fuq perjodu ta' 3 snin. Il-Deputat Laburista tabib Malcolm Paul Galea qal li l-Gvern Laburista dejjem ra kif ħadem biex ikompli tejjeb il-ħajja tal-poplu permezz ta' inċentivi u investimenti li jkomplu joffru appoġġ u jnaqsu l-pis. Semma kif sena wara oħra baġit wara ieħor dejjem kienu mingħajr taxxi din turija ċara kif dan hu gvern li jagħti u mhux jieħu. Galea qal li mal-Partit Laburista m'hemmx awsterità, iżda inċentivi. Bħarsu l-qudiem il-Partit Laburista se jibqa' jistinka biex l-1000 proposta ta' Malta flimkien isiru 1000 kisba għall-poplu tagħna. Meta ngħidu ħolqien tax-xogħol opportunità għal kulħadd, qed ninkludu wkoll li l-impjiegi ma baqgħux dipendenti fuq l-għajnuniet soċjali. Dik hija xi ħaġa importanti ħafna. U flimkien ma' miżuri oħrajn fosthom l-in-work benefits, tapering fil-benefiċċji soċjali, dawn komplew isaħħu ħafna l-ħaddiema u dejjem joffru aktar opportunitajiet ġodda.